Ma teżistix. Dan kien kliem l-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil propju ftit tal-jiem ilu waqt il-programm Xarabank dwar il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Meta mistoqsim il-preżentatur tal-programm dwar il-fazzjonijiet li għal dawn l-aħħar sentejn u nofs iddominaw u kisru lill-Partit Nazzjonalista, Busuttil wieġeb li assolutament dawn ma jeżistux u m'hemmx firda fil-Partit. Taf, naħseb konxu li hemm il-fazzjoni ta' Simon u l-fazzjoni ta' Delija. Ma teżistix. Ġifieri m'hemmx firda tajt inti Assolutament. Waqt l-istess programm, Busuttil saħansitra qal li l-fazzjonijiet huma avventati mill-Partit Laburista. Din hija ħolqa tal-Partit Laburista biex jipprova jiżra il-firda fil-Partit Nazzjonalista. Hija ħasra li fil-politika niżraw daqshekk mibeda u daqshekk firda għax il-politika tista' tuża b'mod pożittiv. Tal-istess fehma kien id-deputat nazzjonalista Claudio Grech li jifforma parti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil hekk kif ftit tax-xhur ilu saħaq li m'hemm l-ebda fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Jien nassigurak li m'hemm l-ebda fazzjonijiet, m'hemmx fazzjoni waħda fazzjoni l-oħra. Nassigurak li daqmu minnu assolutament xejn. L-impressjoni li taw Simon Busuttil u Claudio Grech jikkuntrastaw ferm mat-terremot politiku li ħakam lill-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem. Dan wara 3 riżenji ta' Clyde Puli, Robert Arrigo u Kristi De Bono. Fi kliem Clyde Puli f'botta ċara lejn ta' Busuttil huwa ma pretendix għajnuna iżda lanqas gambetti u daqqiet ta' siq flaksa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.